L-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi permezz tal-proġett Bellus investiet €9,000,000 f'6 proġetti li se jaraw restawr ambjentali f'żoni rurali u urbani f'numru ta' lokalitajiet madwar pajjiżna. Il-kap eżekuttiv tal-ERA Kevin Merċieqa spjega li dawn il-proġetti kollha se jqarbu n-natura lejn l-ibliet u l-irħula. Il-proġett Bellus huwa proġett li jiffoka fuq iż-żona urbana u appuntu kif nistgħu ndaħħlu lura n-natura ġewwa iż-żona urbana. Dan il-proġett kien opportunità tajba biex l-ERA tkun tista' wkoll tgħin finanzjarjament lil varji entitajiet. Fost id-diversi organizzazzjonijiet li gawdew minn dan il-fond hemm il-Fondazzjoni Don Bosco. Pjantana huwa li ninstallaw green roof fuq waħda mill-binjiet prinċipali li hemm l-Emkast. L-għanijiet huma diversi, ambjentali, edukattivi, kif ukoll ta' riċerka. Proġett ieħor kien tal-Kulleġġ Malti għall-Arti, ix-Xjenza u t-Teknoloġija. Proġett tagħna se jsir ġewwa Ħattart u Ħażebbuġ biċċa art li ħanna nribbilitaw biex nużawha għat-tfal u żgħażagħ biex nedukawhom dwar l-ambjent, is-sostenibilità u n-natura. Il-Kunsill Lokali taż-Żejtun ukoll gawda minn dan il-fond. Permezz ta' dawn il-fondi bħala Kunsill Lokali taż-Żejtun se nkunu qegħdin nagħmlu jogging track fiż-żona ta' Ġebel San Martin. Il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia stqar li dan il-fond fetaħ il-bibien tiegħu għal entitajiet pubbliċi biex flimkien mal-Gvern ikunu jistgħu jinvestu fis-soċjetà permezz ta' proġetti innovattivi. Nħares il-qudiem biex dawn il-proġetti jkomplu jkomplementaw dak li bdejna sentejn u nofsilu. Ġifieri proġetti bħal huma green walls, green roofs, green facades, proġetti ta' urban greening illi jieħdu l-ambjent fil-qalba tal-lokalitajiet, fiż-żien ta' fejn in-nies jgħixu u ta' fejn jaħdmu. Gawdew ukoll minn dan il-fond il-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba u Konservazzjonisti, is-St. John Rescue Corps u l-Kulleġġ Santu Wistin.